Il-Partit Laburista żamm il-vantaġġ b'saħħtu fuq il-Partit Nazzjonalista filwaqt li l-Prim Ministru baqa' fdat ferm iktar mill-kap tal-Oppożizzjoni. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-opinjoni pubblika, wieħed fil-Malta Today u ieħor fit-Torċa. Jekk wieħed jibdel f'numri il-persentaġġi li jidhru fl-istħarriġ, isib li l-Partit Laburista għandu vantaġġ ta' bejn 15,000 vot u 28,000 vot fuq il-Partit Nazzjonalista. Skont il-Malta Today li kieku kellha ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista jkollu vantaġġ tajjeb ta' 4% fuq il-Partit Nazzjonalista, għalkemm meta jitneħħew dawk li ma jafux jew mhux se jivvotaw, il-vantaġġ jikber għal 5.1%. Il-Partit Laburista żamm il-maġġoranza ta' dawk imsejħa switchers u li vvotawlu għall-ewwel darba fl-2013. L-istess switchers baqgħu jafdaw iktar lil Joseph Muscat b'10% iktar. Fl-istħarriġ f'ġimgħa fejn kien taħt attakk kontinwu bl-ikbar gidba politika fl-istorja Maltija, Muscat kien magħżul bħala l-iktar fdat minn 37.5% tal-elettorat u Simon Busuttil 34%. Hawn l-istħarriġ tat-Torċa li hu ffirmat mill-istatistiku Vincent Marmara ipoġġi f'vantaġġ ta' 10% lil Joseph Muscat kemm meta l-mistoqsija min jagħmel l-aħjar Prim Ministru bejnu u Simon Busuttil u kemm meta minhu l-iktar fdat. Meta mistoqsija li kieku kellha ssir elezzjoni għada lil min jivvotaw, in-nies li wieġbu għall-istħarriġ tat-Torċa qalu b'saħħa lill-Partit Laburista. Fil-fatt qalu dan 40.8%. b'31.8% jażlu il-Partit Nazzjonalista. Jirriżulta li l-istħarriġ tat-Torċa qabad inqas nies li qalu ma nafx, mhux se nivvota jew ma wiġbux għall-mistoqsija. Iż-żewġ stħarriġ juru l-istess xejriet b'saħħithom favur il-Partit Laburista u Joseph Muscat għalkemm jagħtu numri differenti, riżultat tal-metodoloġija li ntużat.